Il-ħsejjes tas-sireni kisru tranquillità tal-bajja tal-ġnejna tard il-ħadd wara nofsinhar kif ċeda saqaf ta' waħda mill-boat houses li jinsabu fiż-żona. Bir-riżultat li żagħżugħa ta' 17-il sena residenti l-imġar kellha tittieħed b'urġenza l-isptar Mater Dei wara li inqabdet taħt it-tifrik. Il-kamra li ċediet tinsab fuq in-naħa tax-xelluk tal-bajja u ma kienitx aċċessibbli faċilment għat-timijiet ta' emerġenza. L-inċident seħħ il-ħadd tal-ħabta tas-6:15 ta' wara nofsinhar meta tfajla nqabdet taħt it-tifrik. Bil-pulizija jikkonfermaw fi stqarrija li t-tfajla kienet fuq is-saqaf meta dan ċeda biha u mhux fil-kamra. Fil-post issejħu pulizija flimkien ma' membri tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jassistu f'operazzjoni ta' salvataġġ mill-aktar delikata fejn daħlu l-tfajla fuq il-bajja permezz tal-anċa tas-CPD u eventwalment ingħatat l-ewwel għajnuna fil-post stess sakemm ittieħdet bl-ambulanza. Aktar tard kien ikkonfermat li soffri ġrieħi ta' natura gravi u ma tinsabx f'periklu. Għalkemm l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin sabiex jistabilixxu id-dinamika tal-każ. Sa issa għadu mhux ċar jekk it-tfajla kienx weħeda jew ma' xi qraba, inkella kienx parti minn grupp ta' ħbieb. Li hu żgur u li ma kienx hemm nies oħrajn li weġġaw.